Wara li l-Partit Laburista reġa' wiegħed rinnovar f'St. Luke's u l-Isptar Fgħawdex issa qed jerġa' jwiegħed il-proġett ta' trasport tal-massa u l-wiegħda tal-metro taret marriħ. Fil-fatt meta mistoqsi minn Net News dwar id-dettalji ta' dan il-proġett, Abela ma kienx kapaċi jwieġeb la dwar kemm ser ikollha stops l-ewwel linja tal-proġett u lanqas fejn ser ikunu l-wafqiet fejn huwa evidenti li l-Labor m'għandu ebda workings u għadu qed jistudja. Fejn ser ikunu eżatt l-stops ta' din il-light rail u kemm hemm stops, inti qed ukoll li beda x-xogħol fuq din il-light rail, tista' tgħidli jekk jogħġbok f'liema lokalità beda x-xogħol għax s'issa ma rajniex xogħol li twettaq fil-lokalitajiet, u jekk il-costings ta' din il-proġett li intom qegħdin trasqu l quddiem il-costings tiegħu hux ser ikunu fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista. L-aħħar domanda iva ħanallokaw 400 miljun euro fuq leġislatura. Fi kliem sempliċi, kull sena il-Labor irid jalloka 2.9% biss tal-fondi li jirrikjedi dan il-proġett, 80 miljun kull sena. 400 miljun euro Tkopri l-proġett kollu, però. Li huma parti mill-ispiża proġettata tal-proġett ta' 2.8 biljun euro. Pressat minn dan l-istazzjon Abela ma kienx jaf fejn ser ikunu l-stops ta' din il-light rail jew għall-inqas kemm ser ikun hemm minnhom. Ma tafux fejn ħajkunu l-stops. Ċertament li mhux se jkollna xi stop ġo xi parapett tal-poplu tagħna. Taf fejn ser ikunu l-stops jekk jogħġbok Prim Ministru. Ċertament mhux ġo xi parapett. Però ma tafx fejn hom jiġifieri. Eventualment tant ħareġ biċ-ċar in-nuqqas ta' kredibilità ta' Abela dwar it-traffiku u trasport tal-massa li spiċċa jitkellem fuq il-parapetti, konferma li ma jafx fejn u kemm ser ikun hemm dawn l-stops. Qegħdin fiha. Intom qed twedu proġett u ma tixtieq li fejn huma l-stops. Illi il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana alloka 7 miljun euro lil Transport Malta biex ikunu jistgħu isiru l-istudji ġeotekniċi. Intant Robert Abela baqa' ma weġibx il-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon u ħarab kompletament milli jsemmi mqar kemm ser ikun hemm stops fl-ewwel linja tal-light trail illi qiegħed iwiegħed. Prim Ministru tista' tgħidli kemm hemm stops għall-inqas? Jew fejn hom l-stops? Ministru Boni, taf kemm hemm stops, please? Apparti minn hekk f'din il-konferenza Robert Abela wieħed taksi li ttir u wieħed żewġ vapuri ġodda l-Gozo Channel wara li ħalla lil Lawċin bis-servizz tan Nikolaws.